It's time for sleep. But what's that sound? Another night disrupted by...
L-Odwa tajba. Illum il-ġimgħa 30 ta' Mejju jiena Mifsud Direttur Ġenerali Segretarju tal-Edukazzjoni Kattolika nilqakom magħna għal din is-sessjoni ta' reġistrazzjonijiet. Illum ħadkun l-aħħar ġurnata illi ħajkonna daw ir-reġistrazzjoni għandna 3 sessjonijiet għalhekk qabel nibdew tajjeb illi mbagħad nintroduċi hekk is-sessjoni tal-lum il-kollegi nibdew bl-aħħar riflessjoni u talba għal dan il-proċess li għamilna flimkien. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. U ħanorbot naħseb jidir li ma dak li bdejt fil-bidunet. Qegħdin fil-ġublew illi Papa Franġisku kien għażel li jkun il-ġublew tat-tama. Jidir li konna bdejna bih jew kont semmejtu fil-bidunet u naħseb huwa biex xieraq li nerġgħu nagħlqu bit-tama. It-tama li hija virtu, tama li mhix fierħa, mhux qed nitkellmu fuq tamiet fil-vojt imma tamiet illi vera jistgħu waslu għal ġid ta' xulxin u kemm dawn jistgħu jgħinuna f'ħajjitna ta' kuljum fix-xogħol li nkunu qegħdin nagħmlu ma' xulxin li nsibu vera x'inhu l-iskop ta' ħajjitna u ma' dawk it-tamiet, ġifieri mhux it-tamiet ta' ġid materjali jew hekk li tajjeb illi veru dak li jkun ifittex għax huma komdi ma nafu li huma effimeri li jispiċċaw ġifieri. It-tamiet veri huma dawk li jibqgħu lilin minn dak li jispiċċa materjalment. Għalhekk ejja nitolbu lil Mulej illi jsaħħaħ fina t-tama għax xi drabi tejb tiddajjef jisaħħaħha fina li tkun tama vera, ġenwina, awtentika u li jgħinna jtina s-saħħa li naħdmu biex niksbu t-tama. It-tama hija forza biex nersqu lejn dak illi nkunu qegħdin nixtiequ għal xulxin. Mhijiex biss xewqa illi mbagħad tħalli f'idej ħadd ieħor, imma għandha tkun forza illi lilna tinkoraġġina biex naqtfu għaliha wkoll. U naf li għandkom ħafna tamiet illum ukoll fejn jiġu wliedkom u ħafna oħrajn. Għalhekk fit-tamiet kollha ejja nagħmlu l-almu tagħna u nafdaw f'idejn Alla. Nissierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum tina llum ħafna dubietna bħalma nafu minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib li seħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Malla tlaqna tinbrin is-saksija ta' tagħna ammen. Glorja lill-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien bidu issa dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi ħafna niskużaw ruħna bdejna ftit minuti tard tortijaj kont qiegħed daqsxejn nagħmel biċċa xogħol ma' kollegi oħrajn sakemm bdejna. Mela, bħal ma kellna f'ħafna mis-sessjonijiet kważi fis-sessjonijiet kollha illi kellna matul dan il-proċess, ma ġenbi qed taraw il-Dr. Robert Aquilina n-notar li ħajkun qed jieħu ħsieb jiċċertifika l-proċess li ħankun nagħmlu llum magħkom. Fl-istudju ukoll Justin, kollega minn tagħna li jieħu ħsieb idaħħal in-nies fil-database tfal l-ismijiet fil-database ma tkunx qegħdin taraw imma qiegħed ma' ġembna fiċin ħafna. Aw ukoll mhux wisq il-bot iż-żewġ kollegi li jieħdu ħsieb l-aspett tekniku. Nittamaw li ma tarawhomx għax hekk tarawhom ifisser li jkun hemm xi ħaġa marret ħażin u bżonn jirranġawhom ta' malajr. Però hawn Rodrik u hawn Dylan li qed jieħdu ħsieb jiffilmjaw ir-reġija u dak kollu. Mhux ħatarawhom imma ħatisimgħuhom jew għall-inqas waħda minnhom żgur għax ħajkunu qegħdin jagħmlu l-ewwel telefonata u mbagħad jgħaddukom magħna hemm Annalise u Felicien illi flimkien ma' Justin huma tlieta fil-fatt huma l-persuni li jamministraw il-proċess matul is-sena kollha u f'dan mument ikun iktar il-pik tax-xogħol tagħhom. Il-proċess kif ħajjimxi llum, mela kif ġa aċċennajt, l-ewwel tibda b'telefonata mingħand Ċaktar Annalise illi ċemp lilkom, tkun hemm Felicien qiegħda ma' ġenba qiegħda tgħinha, u wieħed tistaqsikom x'inhi l-għażla ta' skola li għandkom fil-każ tagħkom illum għat-tifel tagħkom Kinder 2. Irċivejtu updated list tal-postijiet ikunu saru xi movimenti imħabba l-aħħar ċaqliq li jkun sar anke sforz ta' għażliet li jkunu saru minn xi reġistrazzjoni oħrajn fil-fatt anke llum stess wara din ir-reġistrazzjoni jista' jkun li nerġgħu nagħmlu xi ċaqliq żgħir għal reġistrazzjonijiet li fadlilna llum tal-Kinder 1 fil-fatt. U għalhekk tirċievu mbagħad l-updated list bil-places li hemm available u min-naħa tagħkom konna tlabnikom biex toqgħodu attenti li taraw testu an order of priority għalikom intom x'tippreferu. Dawk li qegħdin l-aktar il fuq jafu li għandhom aktar disponibilità għax hemm iktar ċansi li dak li xtaqu jistgħu jażluh minn dak li hemm disponibbli
L-oħrajn ippreparaw daqsxejn, l-oħrajn wara xulxin il-listi ta' skejjel wara xulxin ħalli tkun teġa' mħejjija meta jċemplulkom. Tistaqsikom l-għażla, tieħu nota tal-għażla, hekk kif tieħu dik in-nota tgħaddi l-linja hawn ġew fl-istudju tinstema' minn kulħadd live on air, ġifieri qed jisimgħukom il-ġenituri l-oħrajn ukoll. Nota żgħira x'ħin tkunu bdejtu tisimgħu il-kollega u anke lili mbagħad fuq il-mobile li nċemplukom fuqu, immutjaw il-YouTube channel li minnu tkunu qegħdin issegwu din is-sessjoni għax hemm ftit delay fil-YouTube channel u jista' jkun jispiċċa jfixkilkom. Allura l-aħjar ħaġa ibqgħu segwu il-konverzazzjoni minn fuq il-mobile u tagħtu x'każ at that point il-YouTube channel. Ġi anke bħala postijiet u hekk jekk trid tħarsu lejhom ikunu qed jidhru fuq l-iskrin se spjegalkom ser jidher. Però l-kollega tkun qed anke terġa' tiċċaralkom l-affarijiet ikollkom xi mistoqsijiet. Min-naħa tagħna kif intkom tgħidulna l-għażla nieħu nota fuq ix-xita u hekk bħali jkun qed jagħmel anke Dr. Aquilina, kif nimla xit minnhom ngħaddi għal Dr. Aquilina, Dr. Aquilina jikkonferma li dak li ktibt jien u dak li kitebu huma l-istess, jiffirma u jgħaddiha lil Justin biex tkun tista' tidħol fid-database. Ikunu qegħdin ukoll jidhru kif qed taraw bħalissa fuq l-iscreens tagħkom, fuq naħa minnhom qed taraw il-lista tal-ismijiet ta' tfal illi ma ġinbhom malli mbagħad jintgħażel l-iskola tidher l-emblema ta' dik l-iskola, in-naħa l-oħra qed taraw il-lista tal-iskejjel li għandna bil-postijiet disponibbli f'kull skola partikolari. Għalhekk ma' kull għażla li ħassir ħajonqos post minn dik l-iskola u tidher l-emblema mbagħad in-naħa l-oħra. Dak huwa l-proċess kollu, min-naħa tiegħi ma fadalix naħseb spjegi x'nagħmlulkom għalhekk nistgħu nibdew ngħaddu għall-ewwel telefonata li għandna għal Noah Paċ Gigo. Nistennew tidħol. Hello? Hello? Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Noah Paċ Gigo, please? St. Aloysius, please. St. Aloysius għal Noah. Tajjeb ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Tantiħor, grazzi. Grazzi ħafna. Bye. U kif rajtu hekk ħanibqgħu sejrin sakemm fil-fatt intkom kollha tagħmlu l-għażla tagħkom. M'għandniex indumu ħafna llum għandna xi ħaġa fuq 30 jidhirli. Ekku, 36, 35. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, sinjura. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Aslan Cortis Gawci, please. St. Aloysius. St. Aloysius għal Aslan tajjeb ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Tantiħor, nirringrazzjakom. Grazzi lilkom, saħħit. Saħħa. Bye bye. Sanna lil Nicholas Alexander Holden West. Għax fuq tiegħi. Ta' xejn tuqasi. Nistennew ta' telefonata ta' bħalissa għandna nkunu lesti biex nisprintjaw suppost, Tajjeb diħla l-linja. Hello? Hello. Hello, bonġu. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Nicholas hekk jogħġbok? St. Aloysius, ta' St. Aloysius, tajjeb ħafna, grazzi ħafna ġata tajba. All right. Bye, good day, thank you. Bye. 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 U issa jmissna lil Gianluca Azzopardi. Provaw ħallu l-mobile tagħkom bħalissa ta' disponibbli kemm jista' jkun.
l-linja. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Hello, bonjour. Bonġu, l-azda ta'kom għal Gianluca, please. St. Aloysius, please. Saint Aloysius għal Gianluca, tajjeb ħafna sinjura, grazzi l-ġurnata tajba. Lilek ukoll, thank you very much. Grazzi lilkom. U issa jmiss li xi ħadd tal-Jack Blandel. Jack Blandel, u kif qed taraw qed jonqsu il-postijiet disponibbli Saint Aloysius at this point, teġa kellna 4 għażliet hemmhekk u għalhekk kull ma fadal huma 3 postijiet għax bdejna minn 7 u ma ġenb l-ismijiet ta' tfal qed taraw l-emblema ta' Saint Aloysius illi tpoġġiet mill-kollegi. Hello? Hello, Hello, bonġu sinjura. bonjour. Bonġu, St. Aloysius, please. Saint Aloysius għal Jack. Tajjeb ħafna sinjura, Bonjour, grazzi St. ġurnata Aloysius, tajba. please, yes. Bye, good day. Thank you, good Bye, day, bye. thank you, bye. Issa għandna lil Logan Galdes. Hello? Hello, bonjour. Bonġu sinjura, l-azla ta'kom għal Logan, please. St. Aloysius, jek joġbok? Saint Aloysius għal Logan, tajjeb ħafna sinjura, grazzi ġurnata tajba. Thank you, ħafna, bye bye. Bye, good day. Bye. U issa jmissna lil Noah Grima. Naraw l-għazla x'ser tkun. Hello, bonjour. Bonġu, l-għazla ta'kom għal Noah jekk joġbok. St. Aloysius, please. Saint Aloysius għal Noah. Tajjeb ħafna, grazzi ġurnata tajba. Grazie, tantiħa. Bye. Grazie. U hekk kif qed taraw Saint Aloysius issa spiċċaw id-disponibiltajiet ta' postijiet, wieħed jifhem għalfejn, seba' wara xulxin, 7 postijiet kienu kollha Saint Aloysius għaxija l-unika skola li għandna tibqa' sejra ta' sekondarja offruti bħalissa f'din is-sessjoni, ġifieri nifhem l-għażla tal-ġenitur assolutament. Imma ta' għandkom teġa' il-Teresa Nuzzo li għandha il-kinder u l-primarja u Saint Angela li huma kinder biss u mbagħad minn hemm ikunu jistgħu jerġgħu jieħdu sehem f'polza oħra, applikaw u titlu f'polza oħra skola oħra ta' Knisja. Hello? Bonjour. Bonġu, sinjura, bonġu. L-għazda ta'kom għal Jaden, please. St. Angela Zabbar. Saint Angela Zabbar għal Jaden. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi ġurnata tajba. Lilek ukoll, Grazzi, bye. U issa għandna lil Francesco Pio Sultana. Hello? Hello, Bonġu, sinjura, bonġu. L-għazla ta'kom għal Francesco, please. Mela nazla. St. Angela Zabbar, please. Saint Angela Zabbar għal Francesco. Tajjeb ħafna sinjura, komplimenti ġurnata tajba. Tanti jor, bye bye. Grazzi, bye. U issa għandna lil Beppe Borċ Zammit. Illum ma tant se jkollna ċans li noqgħod naqsam ħafna ħsibijiet. Ħsib wieħed biss ta' dak li għamilna fit-talba tagħna hija naraw li dejjem insibu l-iskop ta' ħajjitna b'mod san u naħdmu leh. U dak ifisser li kemm jista' jkun nagħmlu l-għażliet tagħna b'mod tajjeb għall-familja tagħna għal uliedna. Ma noqgħodux nivvintaw komplikazzjonijiet żejda ħafna mill-problemi nġibuhom bidejna mhux kollox, hemm xi problemi li jiġu minnhom waħedhom jew minn ħadd ieħor u jkollna naffaċċawhom ukoll. Imma hemm xi problemi li ġieli nġibuhom bidejna aħna u tajjeb kemm jista' jkun innaqsu minnhom dawk ħalli ħajjitna nżommuha sempliċi għaddejja u minnha jibbenefikaw uliedna sa. Hello?
Hi, good morning. Good morning, Sinjura. L-għażla tagħkom għal Beppe, please. St. Angela Rabat. Saint Angela Rabat għal Beppe. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi ġelat tajba. Thank you, good day. Bye, Lilkom good day. ukoll. Bye-bye. Bye. Wara Beppe għanna lil-Luk, Borġ. U relazzjonijiet, ħudu ħsieb ir-relazzjonijiet fid-djarna, l-ewwel qabel kollox mal-eżistana, imma anke mal-iskejjel sewwa. Mal-iskejjel importanti li titrabba relazzjoni ta' fiduċja bil-mod il-mod, anke bil-preżenzi tagħna. Għax tgħin għal kollox, speċjalment kif ħarsu lejn l-iskola mbagħad anke wliedna x'jaraw li hemm relazzjoni ta' fiduċja reċiproka bejn il-partijiet. Anke fejn, anzi speċjalment fejn, ġieli ma naqblux ma' xi affarijiet. Tajjeb li jkun hemm dialogu, imma rispett m'għandu qatt jonqos tajjeb. Hello? Hello, Sinjura. Jew Sinjur, sorry, assumejt ħażin. Bonġu. Bonġu, ma Sinjura kienet, bonġu Sinjura. L-għażla tagħkom għall-Luk jekk jogħġbok. St. Angela Msida, please. Saint Angela Msida. U xek? Yes. Tajjeb, ħafna Sinjura, grazzi ġota tajba. Thank you, good day. She wishes to say hello to you as well, don't worry, okay? Have a good day. Hello, Bye. Milan Luke. Bonjour. Ciao, ciao, grazzi. Bonjour. Tiddej u xejta, kuna mitfall kemm jgħidu hello malaj. Illum m'għandniex ħafna. Naffordjaw ftit sekondi jintilfu. Leon Mintoff. Hello. Hello, Hello, bonjour. bonġu. Leon Mintoff. Teresa u xek? Nuzzo, please. Yes. L-għażla tagħkom, please. Teresa Nuzzo. Teresa Nuzzo. Tajjeb, ħafna grazzi u ġodda tajba. Lilkom ukoll, thank you. Grazzi, bye, good day. Tajjeb, wis. Issa għandna lil Kaj Pullicino. Nistem ta' telefonata. Issa, l-għazda ta'kom tidu tamlu għabbej, jek tixtiqux li ħad tkun ġewwa kinder li tafu tidu terġaw mbagħad tapplikaw għal skola oħra ta' Knisja, imma kważi b'ċertezza ta' post, skużawna ħan wieġeb daqsxejn mill-uffiċċju ieħor fil-fatt. Għajdli Annelies. Ok, mela ħanejda live on air ma mhux problema. Ġiri, mela, ħalli nkun ċar. Ta' Teresa Nuzzo fil-fatt teġa qiegħed enrolled Teresa Nuzzo allura huwa no choice. Tajjeb ħafna u Dr. Aquilina fil-fatt in-nota li kienet miktuba ma' ġenba wkoll. Grazzi. Grazzi ħafna Annelies, bye, thank you. Ta' kjarifika żgħira, ġifieri il-post dak ta' Teresa Nuzzo fil-fatt m'għandux jonqos, ma nafx hekk laħaqx naqas hekk no school qed nara kollegi diġà rranġawha prosit. Ma naqasx il-post bekk. Mela din hija no choice. Tajjeb wis ma nbidel xejn xorta Teresa Nuzzo qegħdin. Anzi, baqa' post iktar disponibbli Teresa Nuzzo għalikom. Thank you, Annelies. U lilek ukoll. Grazzi. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Bonjour. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Kaj, please. No choice, Sam. No choice għal Kaj. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġad tajba. Okay, thank you, good day. Bye, Thank tanti you, għalikom. thanks, bye. Bye-bye. Timi Pizzuto.
issa tfadlilna żewġ postijiet St. Angela lija, żewġ postijiet St. Angela Msida, 8 postijiet St. Angela Rabat, 5 postijiet St. Angela Zabbar u 8 postijiet Teresa Nuzzo. Għanna xaħat fuq il-linja, hello. Hello, Bonġu, Bonjour. signora, Yes, hi, Bonjour. Lazda ta'kom għal-timi, please? Yes. No choice, ħanibqa fuq il-waiting list. No choice. Dal-St. Mbaddika Aloysius. kif spiegat li konvinta Yeah. li kem tamela trudi Very email good. bil-link. Ta, thank you very much. Perfect, very good. Thank you, day, good bye, day. bye. Bye-bye. Sambat fl-axar qabel nalqu nejdilkom għatar the next steps, pero xejta barra minna u wara l-lum tirġibu email minna ħatana. Min ikun għamel għaza jisib l-iskola li jkun għazelu u biex tikkonfermawa. Naħseb diħla linja. Hello. Hello, Bonjour. Hello, bonġu sinjura. Lazda ta'kom għal-Oliver, please. No choice, please. Ħazzommu l-iskola li għandu. Grazzi ħafna sinjura. Ġurnata tajba. Iva. Grazzi, grazzi. Bye, Iva. thank you. Tantiħor, bye-bye. Kem taċċedu għal dak il-link tħallsu registration fee biex tkun finalizzajt reġistrazzjoni tat-tifel tiegħek hemmhekk, imbagħad ikollok l-għażla għal waiting list. Jekk iżżommx il-waiting list jew le għal x'imkien ieħor, l-istess dawk li jkunu għamlu no choice. Ta' xorta tistgħu ma tħallsu xejn f'dak il-każ imma tikbu waiting list għal x'imkien tal-għażla tagħkom. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Your choice of school for Ivan, please. Good morning, sir. Yes, St. Angela Msida. St. Angela Msida for Ivan. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Thank you Bye-bye, very much. good day. Bye-bye. U issa wara Ivan imiss Tewmin għanna lil Michele u Luigi Vella. Fil-fatt l-iskejjel kollha li għatanna disponibbli kollha għandhom tal-inqas żewġ postijiet, ġifieri jistgħu jażlu anywhere il-ġenituri ta' Michele u Luigi minn dawk li hemm disponibbli. Hello. St. Angela Lee. Hello, bonjour. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Michele u Hello, Luigi. bonjour. St. Smana Angela Lija. Tajjeb ħafna St. Angela Lija għal Michele u Luigi. Grazzi ħafna ġurnata tajba. Iva. Lila ukoll hi ġurnata Grazzi, tajba. bye. Ciao, ciao. Grazzi. U issa jmissna lill-Andre Magri. U bekk St. Angela Lija fil-fatt għalqet għax ġiex postijiet hija disponibbli u għalqet dik l-għażla tat-twins li għadu kif kellna. Hello. Hello, Bonjour. Bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għal Andre, please. Iva, St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Andre. Grazzi ħafna, sinjura, ġurnata tajba. Thank you, bye. Good day. Hello. Hello, Bonjour. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għal Thomas, please. St. Angela Msida, please. St. Angela Msida għal Thomas. Grazzi ħafna, sinjura. Kumplenta ġurnata tajba. Grazzi, ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye-bye. Bye-bye.
nistennew xi ħadd ta' Zek Allul. In the meantime, St. Angela msida wkoll spiċċat dik l-aħħar għażla, spiċċat il-postijiet disponibbli tagħha. Għalhekk issa l-għażliet huma bejn tliet iskejjel, St. Angela Rabat, St. Angela Żabbar u Teresa Nuzzo fil-fatt. Hello. Hello, hi, good morning. Bonġu, Sinjura, l-għażdakom għal Zek, please. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Zek, tajjeb. Ħafna grazzi, Sinjura, ġadat tajba. Grazzi Bye. lilkom ukoll. Bye, Grazzi bye. ħafna, bye. Issa, qed nistennew xi ħadd ta' Nathan Gallia. Hello. Hello, hi, bonjour. Bonġu, Sinjura, l-għażdakom għal Nathan, please. St. Angela Rabat, jek joġbok. St. Angela Rabat għal Nathan, tajjeb. Ħafna, Sinjura, grazzi u ġadat tajba. Thank you lilkom ukoll. Grazzi Bye. ħafna. Grazzi ħafna. Bye bye. Bye, bye. U għek fadlinna 5 postijiet St. Angela Rabat, 5 postijiet St. Angela Żabbar u 8 postijiet Teresa Nuzzo. U jmiss lil Luka Trapani. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, l-għazda ta'kom għal Luka jekk joġbok? St. Angela Rabat. St. Angela Rabat għal Luka, tajjeb ħafna, grazzi u ġodha tajba. Grazzi, tanti ieħor, thank you. Grazzi lilkom, bye. Issa jmissna lil Mattias Attart Bonnet. Hello. Hello, bonġu, l-għazda ta'kom għal Mattias. Iwa, għal-ħal Zabbar jek joġbok. Mela, St. Angela Żabbar għal Mattias, tajjeb? Iwa. Grazzi ħafna ġodha tajba. Thank you ħafna ġurnata tajba, grazzi. Thank you, bye bye. lilkom. Sa jmissna xi ħadd tal-Ġuże Ketkuti. Hello, bonjour. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu, ma donajx li qiegħda fuq il-linja, skużani. Mela, l-għażla ta'kom għal Ġuże, please. No choice, please. No choice għal Ġuże. Grazzi ħafna, Sinjura, ġodha tajba. Thank you, Tom. Thank you. Thank you. Issa jmissna xi ħadd tal-Andrew Borch Xwiereb. Hello.
Bonġu. Bonġu. Lazda ta'kom għal-Andrew jekk jogħġbok. Bonġu. No choice għal fuq il-waiting list. Tajjeb ħafna, un bat kem tiktbunna kif spiegaj ftit iktar kmieni ta' Ok? Iva. Grazzi ħafna ġadet tajba. Bye, thank you. Tanti ieħor. Nikolo Briffa. Hello? Hello? Hello, bonġu, sinjura. Hello? Bonjour. Lazdakom għal Nikolo, please. St. Angela Rabat. Saint Angela Rabat għal Nikolo. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u ġadet tajba. Grazie, good day. Bye, tantiħor. Issa jmissna lil Gabriel Gixon. Aħjar nieqaf hemmhekk il-kum proħet qed taqraw għax aħjar milli newx iżbal għal Gabriel mela. Nistennew ftit sakemm il-familjari ta' Gabriel jgħaddu fuq il-linja. It's time for sleep. But what's that? Hello? Le. Jekk hemm xi diffikultà jew hekk jgħiduli kollegi ta' tiddejqux għalhekk fil-każ naraw kif nistgħu nkomplu mixin. I kindly ask everyone to be prepared with their choice in order of priority because we need to continue moving on with this process as soon after we have another one. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Your choice of school for Gabriel, please. Yes, now it's clear. St. Aloysius, but she said it's not, there is no vacancy. No, St. Aloysius is not available. There's only available St. Angela Rabat now, St. Angela Zabbar or Teresa Nuzzo School. Okay, make it to Teresa Nuzzo, Hamro. And we can make it the waiting list for Balkan. Apologies, I can't understand very clearly. We need to have a decision right now because otherwise we'll have to hang down the call and continue on to the next. It's either St. Angela Rabat, Okay. St. Angela Zabbar or Teresa Nuzzo. Teresa Nuzzo. Teresa Nuzzo, agreed. Thank you very much. Have a nice day. Okay, thank you. Thank you. Good day. Apologies for being a bit abrupt, but we need to continue moving. We have another session soon after and we can't delay it too much. Hello? Hello, bonjour. Bonġu, signora, bonġu. Lazda ta'kom għal Blake, please. Teresa Nuzzo, please. Teresa Nuzzo għal Blake. Tajjeb, ħafna signora, grazzi ġadat tajba. Lilek ukoll, grazzi. Grazzi ħafna.
U issa jmissna lil Ajana Zoppardi wara Blake. Ajana Zoppardi. Fadlina 3 postijiet St. Angela Rabat, 4 postijiet St. Angela Zabbar u 6 postijiet Teresa Nuzzo. Hello. Hello. Hello, bonġu signora. Lasdakom għal-Ajan, please. Mela, St. Angela Zabbar, please. St. Angela Zabbar għal-Ajan. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi za tajba. Thank you, good day, bye-bye. Antiħor, bye. Grazzi. Fadlenna l-axħar 6 telefonati. Fadlenna 3 postijiet. Ir-Rabat 3 postijiet. Zabbar 2 St. Angela's u 6 postijiet Teresa Nuzzo. Hello. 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 Bonġu, signora. Hello. Bonġu. Lasdakom għal-Levi, please. St. Angela Rabat. St. Angela Rabat għal-Levi Cardona. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u ġurnata tajba. Okay, thank you. Bye-bye, Tantiħor, good thank day. you. U issa jmiss l-Aleksandra Farrugia. Hello. Le, għada ma taħliċ il-linja. Hello. Hello. Hello, bonġu. Bonjour. Bonġu, lasdakom għal-Aleksandra, please. Sant Angela Zabbar. St. Angela Zabbar. Tajjeb, ħafna grazzi u ġurnata tajba. Welcome ukoll. Ciao. Bye, thank you. Issa għanna lil-Karl Gauci Hampton. Hello. Hello. Le għada ma ddiċ. Hello. Hello, good morning. Bonġu, bonġu, signora. Lasdakom għal-Karl, please. St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar għal-Karl. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u ġurnata tajba. Tantiħor lilkom, thank you. Bye, thank you. Sanna lil din Gauci. Noqorbu
l-aħħar 3 telefonati. Kif bħalissa fadal żewġ postijiet, St. Angela Rabat, post wieħed, St. Angela Zabbar u 6 Teresa Nuzzo. Hello! Bonjour. Bonġu, sinjura, lażdakom għal dinek jogħġbok. St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, tajjeb ħafna sinjura, grazzi u ġurnata tajba. Emmu. Thank you. Bye bye, have a nice day. Tajjeb. Thank you. Ciao, thank you, bye bye. U din semmanna l-ħennu. Issa għanna l-Zek De Bono. Zek De Bono. Jew din jew xi ħadd forsi għandu ħutu iżgħar insomma ma nafx. Hello. Hello, bonjour. Hello, bonġu sinjura, lażdakom għal Zek jekk jogħġbok. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Zek tajjeb ħafna sinjura, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you very much. Lilek ukoll. Grazzi ħafna. U bekk issa St. Angela Rabat maċ fadalla postijiet disponibbli, fadal post wieħed St. Angela Zabbar u 6 postijiet Teresa Nuzzo. Għal Jake Armeni, l-aħħar telefona tal-lum għal Jake Armeni. U hekk imbagħad dawn il-postijiet ukoll jerġgħu jkunu disponibbli skont il-waiting list sewwa. U għax-xogħol li l-kollegi jkomplu jagħmlu matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin qabel tibda s-sena skolastika li jmiss. Hello. Hi, bonjour. Bonġu, lażdakom għal Jake, please. Yes, St. Angela Zabbar, please. St. Angela Zabbar għal Jake, tajjeb ħafna, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you, good day. Grazzi ħafna. Tajjeb. Thank you. U b'dik it-telefonata wasalna fit-tmiem din is-sessjoni ta' dalodu. Nirringrazzjawkom tal-mod kif ikkooperajtu biex irnexxielna fil-fatt nagħlquha fil-ħin mistenni min-naħa tagħna għalhekk kif qedtilkom aktar kmieni, issa tirċievu email mhux issa llum. F'dal ġranet tirċievu email mill-uffiċċju tagħna illi fih ikun hemm il-konferma ta' dak illi intkom tkunu għedtulna llum, either the school or no choice. Min ikun għażel skola ikun irid jista' jipproċedi mhux jista' għandu jipproċedi biex jikkonferma jissiġilla dik ir-reġistrazzjoni milli jagħmel il-ħlas tar reġistrazzjoni u jgħidilna jekk se jibqa' jew le fuq il-waiting list. L-oħrajn illi jkunu qalulna no choice kemm jgħidulna jew le jekk se jgħodu fuq waiting list mingħajr l-ebda ħlas. U min-naħa tagħna dak ikun l-aħħar komunikat, minn hemm lem dawk li jkunu għażla skola l-komunikat li jmiss ikun min-naħa tal-iskola li f'fatt jinformakom dwar affarijiet ta' loġistika illi jkun hemm bżonn li tagħmlu u probabbilment jistidnukom għall-ewwel laqgħa biex tiltaqgħu hemmhekk u tisimgħu ftit ma' il-kap tal-iskola u l-kollegi tagħha. Jiena min-naħa tagħna ma fadlilna xejn aktar, nirringrazzja l-kollegi Dr. Robert Aquilina li ħasib jixtifika l-proċess kollu, nirringrazzja l-Justin, l-Annalise u l-Felicien mill-uffiċċju tal-admissions tagħna, nirringrazzja l-Roderick u l-Dylan mill-aspett tekniku, nirringrazzja l-kollegi tagħna fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika tax-xogħol li qegħdin jagħmlu biex jassistu l-iskejjel, ma rridx ninsa nirringrazzja l-kollegi tal-Kurja li jieħdu ħsieb itellaw il-links biex idkom tkun tistgħu tidħlu wkoll fuq il-YouTube channel u fl-aħħar mhux l-inqas nirringrazzja lil sħabna li qegħdin fl-iskejjel jagħtu servizz lil uliedna. Nservmilkom u nawguralkom kumpensjoni tajba.